The local traveller would like to thank Ministry for Gozo, Visit Gozo, Visit Malta, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, Dahlia, and Arts Council Malta. Li kieku kelli ngħidilkom x'inhi dik il-ħaġa li l-aktar nassoċja ma' Għawdex, bla dubju ta' xejn, ikolli ngħid li hija n-nostalġija ta' tfuliti. Hekk kif bħala familja aħna dejjem fiċċejna illi nqattaw ftit jiem aktar minn darba waħda f'sena f'din il-gżira tant awtentika. Memorji li nġor miegħi u li diġà qed ngħaddi lil-uliedi. Il-vjaġġ fih innifsu jieħu gost bih kulħadd, mill-kbar saż-żgħar sal-pets tagħna u saħansitra numru kbir ta' għawċin illi jaqsmu l-fliegu darbtejn kuljum. Kulħadd jgħidlek li dan il-vjaġġ iserraħ is-sensi kollha u kif tista' le. Dik ir-riħa u r-raxx tal-baħar blu, il-vista ta' Kemuna u Kemunett u l-entratura fil-port tal-Imġar li tibqa' waħda mill-aktar spettakolari għalija. U jkun xi jkun it-temp inkun irid noħroġ u nara. Fit-tarf ta' Fort Chambray fuq ix-xelluk, il-fuq mill-għolja mħaddra bis-siġar, din il-Knisja Gotika tal-Madonna tal-Urd hija simbolu għalija illi ħanasal f'art speċjali imħarsa u ta' wens. Aħna llum ħanqattaw lejl Għawdex. Mhux biżżejjed taġi ma kienet tkun aħjar imma insomma. Skont x'tip ta' vaganza tippreferi, akkomodazzjonijiet varjati hawn kemm trid. Minn lukandi ta' 5 stilel, bil-pools fejn it-tfal u l-kbar jixxalaw żgur, għal boutique hotels bi stil kontemporanju imma f'binja antika restawrata bl-aqwa mod u attenzjoni li żgur tinżel għasel mal-koppji, għal farmhouses, B&Bs, fil-villaġġi ta' ġewwa jew mal-kosti b'veduta mill-isbaħ li trid insomma. Tfittex u taħsiblu minn qabel biss għax id-domanda għolja ta' viżitaturi għal Għawdex dejjem kienet u tibqa', speċjalment fil-vaganzi u fil-weekends. Issa llum għażilt boutique hotel li qiegħda ġo x-xara, qalb id-djar, element vera awtentiku għax anke dak li jkun forsi jkun jixtieq vera jkollu dan is-sens ta' local feeling meta tiġu ġo akkomodazzjoni tkunu letteralment qegħdin tgħixu għal plawċin. Ora qed jistaħħa. Ers ulura. Akkomodazzjonijiet bħal din li huma mmexxija minn membri tal-familja joffru element uniku. Xemm miżbaħ milli jilqgħu kien-nies tal-lokal stess. Hawnhekk it-tifel il-kbir Christof huwa x-xef, it-tifel iż-żgħir Joseph imexxi l-operat, l-om tagħti daqqatit fejn hemm bżonn u l-missier jieħu ħsieb l-għelieqi illi minnhom jinqata' l-ħaxix u l-frott frisk li jisserva lill-klijenti. Xi trid iżjed minn hekk. Avolja t-temp gris u t-temperatura mhux għolja, għat-tfal qabża ġo pool tibqa' dejjem il-highlight.
u jagħmlu minn kollox biex ma jħossux il-bart, anke naqra ta' warm-up. Is-sejħa naraw x'nistgħu nagħmlu iżjed b'żewġ titfal ġewwa Għawdex. Irħejnila lejn in-naħa tal-Majistral, għall dira ta' San Raflu. Tmur għaliha mill-lokalità ta' Kerċem. Din l-dira ta' San Raflu tinsab foli ta' 148 metru bejn il-bajja ta' Dwejra u dik ta' Xlendi, x'aktar x'imsemmija l-Arkanġlu Raffael. Magħmula mill-bniedem u fiha nsibu bosta ħlejjaq tal-ilma kif ukoll diversità ta' flora. Dan minħabba li l-ħamrija ta' din iż-żona hi fertili ħafna. Hawn insibu kemm pjanti endemiċi, indiġeni u kif ukoll oħrajn li ġew introdotti maż-żmien. Gruppi ħelwin ta' papri li jiggustawhom kemm it-tfal kif ukoll il-kbar. X'aktarx li l-hom jgħixu hawn mill-ħolqien ta' din l-għadira u l-probabilità hi li ġew introdotti mill-bniedem u mhux taru hawn b'mod naturali. Sfortunatament iż-żrinġ Malti li kien jgħixaw inqeret għal kollox fl-aħħar ta' snin design meta ġiet introdotta speċi ta' żrinġ ieħor, Bedriagas frog. Speċi li hija klassifikata bħala l-akbar theddida għaż-żrinġ Malti. Hija sfortuna li dak iż-żmien ma kienx hawn l-għarfien li hawn illum dwar il-ħsara li ssir meta nintroduċu speċi aljeni li jtelfu l-bilanċ ekoloġiku ta' postijiet importanti bħal dawn. Nispera li nitalmu. Lura l-lukanda u l-ikla ta' filgħaxija. Kif qedtilkom qabel, dil-familja tieħu ħsieb l-operat kollu. Nibda billi ngħid li r-restawr ta' din il-binja antika li kienet dar privata 400 sena ilu sar b'mod eċċellenti. Inżammu l-features li tara f'dawn id-djar tipiċi li jinkludu l-arkati u t-teknika antika ta' bini. Il-missier li xogħlu kien mastru daxxa sa anke għamel l-armar ta' dan ir-restorant li wkoll għandu storja hekk kif serva ta' ħanut tal-inbit fi żmien il-gwerra. Ekku, in-nies tax-xara jgħidulek li hawn kienu jinġabru missirijiethom u nannietom jilagħbu l-karti u xi logħba boċċi waqt li jlegilgu xi tazzambit lokali. Il-lejla Christof Bigeni ser isajrilna u ħuh Joseph iservina.
U waħda mill-isbaħ affarijiet li qegħdin jagħmlu dawn ix-chefs bravi f'dawn ir-restoranti li qegħdin isiru ħafna mhux biss popolari mal-Maltin imma anke mal-barranin anke ħabba l-awards li jirbħu li jaqbdu l-ingredjenti lokali u jippruvaw ħallu kemm jista' jkun sempliċi b'mod naturali imma mbagħad ituh palat u anke preżentazzjoni kontemporanja moderna. Il-vanilla panna cotta, il-pear marmalade, issa nagħmlu il-white chocolate crumbs. Din hija rax tal-mint cake u għadlut il-laħdu, għamu bazi tal-qirħ. Ġifieri hemmhekk għandi almond? Hemmhekk għandek almond, għandek il-flour, corn, cornflour, għandek ftit cinnamon, ftit wavar u għasel. U jekk kraxxjat il-cake biex samuh bażi fuq taħt il-lanġas. Hawnhekk għandek il-lanġasa msejħa primittiva għaj. Taħt għandek il-crushed walnut cake u għandek il-lemon slush biex inti tikkomplementa dik it-toma tal-primittiva billi tkun dik id-daqsxejn għandek id-daqsxejn mhux mor dik id-daqsxejn taċ u mbagħad inti tiddaħħal il-lemon slush biex tiġi iktar combination aħjar. Dik hija. Kemm iddum tikkrea? Skont, ħabtiet, ġeli biċċabbew bil-lejl naħseb l-affarijiet, ma ġodha ma jiġux ġew, okej? X'inspirak imma il-prodott jew il-prodott ekku tikkombina l-affarijiet, eżempju għandek il-lumi lokali, sa veru l-ġas mhux lokali, ma għandek il-lumi lokali. Għandek il-kaxx wara tarattom kif titpoġġa l-lemon slush, ma tikkombina flimkien it-tamri. Memorja oħra ta' tfuliti kienet li nħorġu nimxu fil-għaxija wara li tkun niżlet ix-xemx. Min jaf kemm tlajna lejn il-fanal ta' Ġordan bit-torġ biex noqogħdu naraw il-kwiekeb fid-dlam. L-affarijiet sempliċi tal-ħajja li ma jiswewx flus imma jimluk b'rikkezza li ma bħala. Ħajja waħda għall-pinnies. If you enjoyed watching my local travels around Gozo, then make sure to like, share and subscribe for more.